Il-Parlament Ewropew approva liġi li se tkun qed taġġel il-proċess ta' ritorn ta' immigranti li jkunu daħlu fl-Unjoni Ewropea b'mod illegali. F'liġi li ġiet approvata l-erba, il-pajjiżi Ewropej se jkunu jistgħu joħolqu ċentri ta' deportazzjoni biftehim ma' pajjiżi li huma barra mill-Ewropa. Skont il-liġi dawn ir-return hubs jistgħu jkunu użati bħala punt ta' tranzizzjoni bejn il-pajjiż li qed jiddeportuhom u dak tal-oriġini tagħhom inkella bħala hubs li l-immigranti jistgħu jitpoġġew fihom għal żmien twil bir-riskju li anke ma jintbagħtux lura f'pajjiżhom. L-Unjoni Ewropea eskludiet lil persuni minuri minn din il-miżura. Il-liġi tinkludi wkoll estensjoni fi żmien ta' detenzjoni minn 6 xhur għal sentej, projbizzjonijiet ta' dħul aktar stretti u anke modijiet ġodda kif jiġu misjuba immigranti irregolari fil-pajjiżi anke permezz ta' searches illi jsiru fir-residenti ta' dawk maqbudin. Din il-liġi ġiet approvata b'418 il-vot favur, 218 kontra u 30 astensjoni. Il-liġi ħolqot diskussjoni madwar l-Ewropa kollha hekk kif kienu bosta li qablu magħha u oħrajn li qabluha mal-politika Amerikana tal-aħħar xhur.